Nofs il-popolazzjoni Maltija għandha European Health Insurance Card li permezz tagħha meta ċittadin Malti jmur b'mod temporanju f'pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea u jiġi bżonn attenzjoni medika, tkopri l-kura fl-isptarijiet pubbliċi. Id-direttur tal-Healthcare Funding Michel Gallia spjegat li l-Malti bħala ċittadin Ewropew huwa intitolat għal kura fl-isptarijiet pubbliċi f'pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea bla ebda limitu ta' spejjeż. Dan hekk kif l-L-Ehic tkopri diversi sitwazzjonijiet bħal mart kroniku, ksur, tuħ ta' nifs u inċidenti bil-karozza. Tkopri kull ħaġa li jista' jinqalalek bħala emerġenza. Jiġifieri jekk jiena imbagħti pressjoni għolja u nħoss sintomi illi nħossni li għandi bżonn immur fi klinika dejjem pubblika u niċċekkja l-pressjoni. Jew inkella ħassni ħażin u għandi bżonn kura immedjata, jew inkella kont qiegħda niskija u ksirt saqajja. Daw kollha jiġu koperti bil-European Health Insurance Card. Minkejja li tkopri dawn is-sitwazzjonijiet, il-kard mhix alternattiva għall-assigurazzjoni privata għax ma tkoprix spejjeż lil hinn mill-kura ta' dak il-ħin. Sintendi dejjem irridu noqogħdu attenti biex inkunu covered moħħna mistrieħ li jekk ikollna bżonn trasport lura lejn Malta jew inkella jkollna bżonn li noħorġu xi flus minħabba li l-kura tas-saħħa f'dak il-pajjiż mhux kompletament b'xejn dik ma tkunx qiegħda kopruta bil-European Health Insurance Card. Sal-aħħar tal-2018 aktar minn 220,000 Malti kellu European Health Insurance Card. 1,777 użawha f'xi pajjiż Ewropew b'valur ta' kważi €1,000,000. Bl-istess mod, ċittadini Ewropej li għandhom din il-kard ukoll huma intitolati għal kura f'Malta jekk jiġu bżonna. Fil-fatt, is-sena li għaddiet, aktar minn 6,000 ċittadin Ewropew uża l-Ehic f'pajjiżna b'valur ta' kważi €1,500,000. Minkejja li l-uffiċċju responsabbli jirċievi mal-200 applikazzjoni għal kards ġodda kuljum, l-arfin qatt mhu biżżejjed. Irridu inkunu iktar qrib iċ-ċittadin u rridu infemuh l-importanza illi meta jibda jipprepara biex jippakkja l-bagalja, irrid jara jekk mal-passaport għandux il-European Health Insurance Card. Biex wieħed japplika għal kard jista' juża s-servizzi tal-EID jew servizz.gov jew inkella jiġbor applikazzjoni mill-Kunsill Lokali tal-lokalità li jgħix fiha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.